Pjaċir li dal-għodu smajt l-aħbarijiet li Trump qiegħed qoddim. Għalfej ħadd pjaċir. Lex, naħseb jien aħjar Trump mill-oħraw. Taħseb li għandu x'joffri bħala President? Ma naħseb għandu xofri jien. Għandu żmienu, jew naħseb għandu esperjenza naħseb jien. U x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq Hillary Clinton? Naru hekk ma rawx jien. Mhix għax qed nekkolla ħaġa, ma għandha żmienux. Rajt, u għandu żmien, ma hija għandha żmienu kollox. Riżultat. Tajjeb ħafna. Kont appoġġja l Donald Trump. Ejwa. Għalfejn. Ejwa. Għax jaġobni, jew. U x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq Hillary Clinton? Ma tantx jaġobni ħafna tajjeb. Kampanja li ma kienieċ Issa tixraq ela. ta' polisi ta' partit, ta' pajis, kienet personali wis, ħamġur xulxin. Mi kella l-kussjoni tal-emails. Allura rektar għamlet effett fil-fat qabel kienet fuq qoddim, minnaħat tal-emails, bat ditnis tal-isfel. U għemmek tilfet. Il-daqqa. Ħadda daqqa kbira l-isfel. U taħsbu li kienet kwestjoni fejn l-Amerikani kellhom jażlu the lesser of two evils? Ġifieri daw flok għażlu l-aħjar wieħed kellhom jażlu biex ineħħu l-ar kandidat. Jena nasib li Trump meta tkellem soċjalment fuq ċertu ktar serjetà ta' disciplina, kienet da, però diplomatikament kienet ħafna ktar minn naħa diplomazija. Naħseb għamlu żbal jintellaw lilu. Għalfejn. Ma jidir serju. Le, li tisma' lajdu tan-nies u għaw min jgħidlek se jaqleb id-dinja, ma tistax tajtu, jiena minix intis fil-politika barranija. Proċess jena għalija jek joħodu ma jinżel li xejn li.